Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-organizzazzjoni Xellugija Żminijietna faħret l-inizjattiva li se toffri stabbiltà fil-prezzijiet ta' madwar 400 prodott tal-ikel fi 15-il kategorija differenti sal-baġit li ġej. B'din l-inizjattiva li se tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' frar tabret il-ħamis mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Fil-fatt din l-organizzazzjoni sejħet din l-inizjattiva bħala waħda ta' rieda tajba. Fi stqarrija l-organizzazzjoni spjegat li diversi ekonomisti suġġerixxu li tnaqqis fil-prezzijiet tal-ikel se jwassal għal stabbiltà, affordabilità u żieda fil-konsum ta' dawn il-prodotti. L-istqarrija kompli tgħid li fl-aħħar mill-aħħar se jirriżulta f'benefiċċju fit-tul għall-importaturi l-kbar u l-bejjija bl-imnut, b'sigurtà ta' kummerċ għan negozji żgħar u medji. Żiedet tgħid li dan is-sentiment der ukoll fl-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija. L-organizzazzjoni qalet ukoll li l-importaturi u l-bejjija bl-imnut fl-Iżvezja fuq inizjattiva tagħhom stess investew fit-tul biljun krona biex ibaxxu l-prezzijiet ta' prodotti tal-ikel regolari lil konsumatur minn Marzu sal-aħħar tas-sena. Dan wara li l-komunità kummerċjali Żvediża matul is-sena li għaddiet esperjenzat bejħ aktar baxx minħabba inflazzjoni għolja.